Wara suċċess ta' sena li għandiet, fis-16 u 17 ta' Awwissu se jerġa' jittella' l-Karnival tas-Sajf. Dan hu possibbli b'kollaborazzjoni bejn il-Ministeru tal-Kultura, il-Kunsill tal-Art u l-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar. Is-Sindku ta' San Pawl il-Baħar Raymond Tabone sostna li din id-darba x'taqli l-attivitajiet ikunu iktar mifruxa. Għalkemm il-qofol jerġa' jintlaħaq fil-Pjazza ta' Buġibba. Għadna attenti li l-Karnival ma jkunx ikkonċentrat post wieħed ġo Buġibba biss, imma jkun ukoll it-tieni ġurnata konċentrat ukoll in-naħa tal-Awra. Biex bekkem jista' jkun nifirxu iktar fit-toroq. Il-Karnival se jkun organizzat fuq skala ikbar minn kif sar is-sena li għaddiet. Id-direttur tal-Karnival f'dan il-Kunsill tal-Arti Jason Busuttil tkellem dwar x'wieħed jistenna mit-tieni edizzjoni tal-Karnival fis-Sajf. Żdidna ħafna l-elementi fejn karrijiet fin u min-naħa tal-Pjazza ta' Buġibba ħad tkun armata aħjar biex dak il-pubbliku li jista' li jkun hawnhekk ikun jista' jgawdi sfin kemm koll il-sfelata tal-karrijiet. Iżda l-ħidma dilettanti ma taqafx hawn. Wara l-Karnival tas-Sajf, id-dilettanti tal-Karnival ser ikunu qegħdin jieħdu sehem fil-Karnival ta' Notting Hill ġewwa Londra. Tenajn kontingent Malti kif ukoll ħan inaqdu mal-komunità Maltija li hemm ġewwa Londra biex nieħdu sehem f'dawn l-isfilati li ħajsiru bejn 22 ta' Awwissu u 26 ta' Awwissu. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici rimarka li permessa dan l-avveniment ser tingħata t-toma tal-Karnival Malti lit-turisti f'din iż-żona turistika.